F'dak iż-żmien Ġesu qal: Smajtu x'intqal, ħobb lil għajrek u għobod lil għadu tiegħek. Imma jien ngħidilkom, ħobbu lill-għedewwa tagħkom u jtolbu għal dawk li jippersegwitawkom biex tkunu ulied missierkom li hu fis-smawiet. Għax hu itella x-xemx tiegħu sew fuq il-ħsiena u sew fuq it-tajbin u jniżżel ix-xita sew fuq min hu tajjeb u sew fuq min mhuwiex. Għax jekk intom tħobbu lil min iħobbkom, xi ħlas jistħoqilkom? Mhux il-pubblikani wkoll jagħmluh dan? U jekk issellmu lil ħudkom biss, xi tkunu tagħmlu żejjed? Mhux il-pagani wkoll jagħmluh dan? Kunu mela perfetti, bħalma hu perfett missierkom li hu fis-smawiet. Il-kelma tal-mulej tifħil lilek Kristu. X'jagħmel l-insara differenti u x'jagħmel in-nisrani distanti minn kull reliġjon oħra? Hija l-grazzja. Titratta lill-oħrajn mhux kif jistħoqilhom, imma kif Alla jixtieq li jitrattom, bimħabba u biħniena. Alla huwa tajjeb mal-inġusti u kif ukoll mal-ġusti. L-imħabba tiegħu tgħanna il-qaddis u l-midneb. Alla jfittex l-ogħla ġid tagħna u jallimna nfittxu l-aqwa ġid għall-oħrajn, anki ma' dawk li joboduna u jabbużawna. Iridna nħobbu lil kulħadd bl-istess mod kif ħabna hu. Huwa faċli u fin-natura umana tagħna l-nuru imħabba u ħniena meta nafu li biha se niggwadanjaw xi ħaġa għalina nfusna. Imma kemm huwa aktar diffiċli meta dak li nagħmluh bla ma nistennew xejn lura. It-talba tagħna għal dawk li jagħmlulna d-deni tkisser kemm il-qawwa tas-sens ta' tpattija li tlonki tfaċċa fina meta nweġġaw, kif ukoll toħroġ minna l-imħabba qawwija li tagħmel it-tajjeb meta affaċċjat mal-ħażin. Kif nistgħu nħobbu lil dawk li jikkawżawna ħsara u ġieħ? Meta imsieħba ma' Alla xejn mhu impossibbli għalina li nagħmlu. Hu jagħtina l-qawwa u l-grazzja. Aħna li nemmnu u naċċettaw id-don tal-Ispirtu Santu. L-imħabba tiegħu tirbaħ fuq kollox. Tirbaħ fuq il-biża', fuq il-preġudizzi u anki fuq il-weġġat tal-qalb tagħna. Biss is-salib ta' Ġesu jista' jeħlisna mit-tiranija tal-ħażem, tal-mibeda, tat-tpattija u jagħtina l-kuraġġ biex impattu d-deni bil-ġid. Din l-imħabba u l-grazzja għandha l-qawwa biex tfejja u ssalva minn distruzzjoni. Inti tħalli din il-qawwa tal-imħabba ta' Alla tirrenja f'qalbek u fl-aġir tiegħek? Jew f'qalbek hemm it-toqol u l-jasar li żommok fih il-mibeda lejn min għamillek jew qed jagħmillek il-ħsara. Mulej, l-imħabba tiegħek iġġib il-ħelsien u l-maħfra. Imlini bl-Ispirtu Qaddis tiegħek u żomm lil qalbi fil-paċi tiegħek ħalli nevita milli nitlef sabri, milli taqbisli u nitlef it-tempra. Għażiża Marija, int li bħal ibnek mhux biss ħfirt lil min it-tortura u qatel lil ibnek, imma l-qajt li tuħu fuqek ir-rwol ta' Int għadek sallun u tibqa' tħobb, tieħu ħsieb u titlob għal uliedek kollha, anki dawk li ma jarfux
u lanqas jarfu lil-ibnek. Għenni u għallimni biex nimxi fuq l-eżempji tiegħek u nkun nixbaħ aktar lil Alla. Amen.